Illum qed nipprova Triumph Tiger 800 Sport. L-ewwel ħaġa nixtieq nagħmel distinzjoni. It-Triumph għandha it-Tiger li huma aktar adventure oriented, u mbagħad għandha it-Tiger Sport li huma sport bikes ċertu kumditajiet. Taħt il-badge tal-isport imbagħad hemm żewġ muturi, is-660 li diġà kien jeżisti imma sarlu upgrade enormi u l-800 li huwa mutur kompletament ġdid. Kif ġa ċennajt, wieħed irid iħares lejn dan il-mutur daqsxejn partikolarment. Għaliex? Għaliex essenzjalment huwa sport bike. Diġà rajna anke minn brands oħrajn muturi li m'għandhomx id-dera ta' sport bike imma għandhom il-performance u l-power li diffiċli tlaħħaq magħhom, biss imbagħad maħdumin b'mod biex ikunu aktar komdi. Li forsi l-aktar timpressjonak fit-Tiger 800 Sport hija l-versatilità. Dan huwa mutur li faċilment użah bħala mutur ta' kuljum biex tmur tagħmel ix-shopping u tagħmel il-qadi, tajjeb biex toħroġ fil-weekend ma' sħabek, tajjeb kważi nista' ngħid anke fuq racetrack, imma forsi l-ideali huwa barra fuq l-awtostrada fejn wieħed jista' jtieħ ħafna u ħafna mili għandek performance brillanti ma' mbagħad elementi ta' kumdità u sigurtà. Bħala styling ovvjament huwa identifikabbli bħala membru tal-familja tat-Tiger, biss sar ħafna xogħol partikolarment fuq il-fairing fejn jidħlu aerodynamics, għandek ħafna elementi u dettalji li apparti l-aspett estetiku, għandek ukoll l-importanza li jimbuttaw l-arja xorta jikkreaw dik l-aerodinamika li wieħed għandu bżonn, imma l-arja ma tiqafx mal-persuna, iddur miegħu allura l-rikba hija ħafna iktar komda. Screen ta' daqs medju imma jaġġusta ruħu, allura għandu ħafna pożizzjonijiet differenti li tista' tażel minnhom u darba tellaw jiġi għoli tajjeb u fil-fatt għandek ukoll scoop ġofi biex jekk tkun perkażu fuq l-awtostrada fawissu xorta għandek dak il-kurrent tal-arja biex iżżomm frisk. Ftit ġranet ilu provajt l-Street Triple, l-RS, u kont ikkommentajt li motur eċċellenti, għandu performance inkredibbli, biss għal xi ħadd tal-istatura u taż-żmien tiegħi forsi mhux ideali imħabba l-pożizzjoni tal-footpegs. Hawnhekk qed inħarsu lejn sitwazzjoni kompletament differenti, għandek il-famuż trianglu bejn il-handlebar, is-seat u l-pegs li huwa eċċellenti u fil-verità anke xi ħadd li forsi tilef dik il-flessibilità li kellu darba xorta ħajħossu komdu immens fuq dan il-mutur. Bħala li mhux esaġerat, mhux perkażu bħal Tiger 1200, allura jekk tkun twil ħassib pożizzjoni komda u jekk m'intix daqshekk twil xorta saqajk ħaj serħu kompletament mal-art. There you go again, looking so handsome. Oh, you have your way. Kif indikajt, dan il-mutur primarjament ideali għal touring anke fit-tul u dan ġeneralment isir minn tnejn in-nies. Allura għandek sit għal pillion li huwa komdu immens, għandek ovvjament il-footpegs hawnhekk li l-istess jagħtu sitting position li hija komda anke fit-tul u l-mutur jiġi bl-option li tixtrilu żewġ panniers għandek il-fittings kollha lesti. Kull ma tagħmel tixtri l-pannier u jikklippja fil-post. Dan il-mutur partikolari għandu ftit options li qegħdin ordnati imma għadhom ma waslux. Għandek il-guards għall-idejk, għandek center stand. Ironikament mhijiex standard mal-mutur, trid tordna bħala option. U fil-każ tal-panniers kif għattilkom, ta' min titlu fuq l-internet u taraw il-mutur, ritratti tal-mutur bil-panniers, kważi ngħidilkom jidher isbaħ bihom milli mingħajrhom, mhux xi ħaġa komuni. Il-lista ta' options li tista' tordna dan il-mutur diġà tela tal-kważi xi 40 item, tinkludi heated grips u interessanti exhaust system tal-Akrapovic.
Kif bla dubju nippretendu mit-Triumph fil-components li jużaw fil-muturi tagħhom huma tal-ogħla kwalità, fil-fatt is-suspension quddiem hija Showa u wara għandek xokk wieħed ċentrali u li oġbitni huwa li m'għandekx bżonn għodda biex taġġusta, għandek dan in-knob li taċċessah faċilment u minnu tista' twebbes jew trattab il-suspension skont iċ-ċirkostanzi tas-sewqan. Braking huwa impressjonanti mejhum partikolarment minn żewġ disks kbar u 4-pot calipers fuq ir-rota ta' quddiem. Il-magna hija ġdida fjamanta ddiżinjata speċifikament għal dan il-mutur hija 3-cylinder viċin ħafna 800cc imma tiżviluppa 115 horsepower u 84 Newton meters ta' torque li jresqu viċin ħafna ta' sport bike u għalhekk għad fil-bidu dan għandu performance inkredibbli imma mbagħad kif rajna ir-riding position partikolarment l-steering wheel u anke il-pegs li tista' ssuqu b'darek dritt mingħajr ma tkun mgħawweġ u xorta għandek potenza inkredibbli. Ħaġa li tgħin bla dubju fil-performance imma aktar u aktar fil-handling huwa l-peace. Tafu kemm jiżen 214 il-kilogramma. Għal din il-kategorija ta' motur mhuma xejn u fil-verità faċli ħafna biex teħħandilja anke fit-traffiku meta tkun kważi wieqaf, m'għandux dak il-peace li għajjik u forsi jaħsdek, biss imbagħad is-sabiħ tiegħu huwa meta tista' tiftaħlu daqsxejn u tieħu vantaġġ mill-aerodinamika u l-bilanċ eċċellenti li joffri dan il-mutur u għandu handling brillanti. Verament jagħtik pjaċir fis-sewqan. Dashboard forsi l-inqas ħaġa li timpressjona l-volja għandha l-funzjonalità kollha u l-informazzjoni kollha li wieħed jista' ikollu bżonn. Biss forsi mutur bħal dan kien jixraqlu xi ħaġa daqsxejn iktar klassika. Wieħed mill-isbaħ affarijiet li għandu dan il-mutur huwa li l-maġġoranza tat-torque itijilek brevs baxxi, allura ma tridx toqgħod tirrejżja biex toħodlu l-aħjar anke meta tkun għaddej b'speeds regolari tinduna tmisslu daqsxejn il-gass u l-mutur għandu s-saħħa esaġerata fuq kull gear. Qed nitkellmu fuq gears għandek power shifter. Allura inti tuża l-clutch biss biex tengageja first gear u mbagħad titla' u tinżel gearijiet kemm trid mingħajr m'għandek għalfejn tarġa' tmissu l-clutch. Għandek 3 riding modes, road, sport u rain. Meta tpoġġeħ sport jagħtik il-massimu fejn tidħol potenza u performance, meta tpoġġeħ rain ovvjament għax tkun qed issuq ċirkostanzi bit-triq imxarba inaqqaslek il-power ħalli inqas hemm possibilità li tiġi involut f'inċident. Jikkontrollalek il-wheelies u l-sliding biss dan tista' tiddeactivatja u mbagħad tista' tollih kemm trid minn quddiem. Mhux li imewwitilek għal kollox, jekk tagħtih biżżejjed gass u titlaq il-clutch, ħajinqata' ftit mill-rota ta' quddiem imma bil-kontroll. U li għandu tajjeb ukoll li traction control l-ABS ma jaħdmux biss meta inti tkun għaddej bil-mutur wieqaf, meta tkun illinjat għandek computer system li tiddetektja eżattament l-angolu, l-speed u ċ-ċirkostanzi li qed issuq fihom u taġġusta biex dak li suppost ikun safety factor ma jispiċċax jaħdem kontrik flok favorik. Ovvjament għal dawk minnkom li eventwalment issifru bih għandek il-cruise control u għandek ukoll module li tikkomunika il-mobile phone kemm mal-mutur kif ukoll mal-helmet, allura tista' tisma' l-mużika, tisma' l-instructions per każu tal-GPS u tista' wkoll tipprogramma biex il-directions tal-GPS apparti li tismagħhom fil-helmet tkun tista' tara l-arrows u s-sinjali fuq id-dashboard. Apparti id-daytime running lights, għandek ukoll il-possibilità li tissettjaħ ħalli meta per każu tkun għaddej fuq l-awtostrada u tidħol fit-tunnel, il-mutur jixgħal id-dwal waħdu u hekk kif toħroġ mit-tunnel jerġa' jitfihom. Il-Triumph Tiger 800 Sport huwa mutur interessanti immens, ideali għal dawk li ħajużawh lokalment u forsi aktar dawk li eventwalment isifru daqsxejn bih.
Motur li huwa bilanċjat tajjeb immens, ħafif għal daqs u l-kapaċità tal-motur immens, allura faċli ħafna fil-handling u mhux motur li jgħajjik, tista' tagħmel ħafna u ħafna mili fuqu. Għandek il-components kollha tal-ogħla kwalità, għandek il-garanzija tat-Triumph, għandek service intervals li huma fit-tul u fil-verità motur li bla dubju ħajtikom ħafna sigħat ta' pjaċir. Ninkoraġġikom tgħaddu għand is-Cycle World b'Sajla Street. Bil-prezz ta' ftit inqas minn 14,500 euro, dan il-mutur jirrappreżenta valur eċċellenti għal flus. Inħeġġiġkom tgħaddu għand John Mamu Cycle World b'Sajla Street fejn tistgħu tingħataw ħafna aktar informazzjoni fuq.